L-sfidi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom in-negozji kemm fuq skala lokali u kif ukoll dik Ewropea iridu ikunu indirizzati. Dan ħareġ waqt il-konferenza annwali tal-Malta Business Bureau fejn ingħatat ħarsa anki lejn dak kollu li għamilna Ewropej fil-preżenza ta' ex-kummissarji tal-Unjoni Ewropea. Għal din il-konferenza kien preżenti wkoll il-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus illi ma' Net News spjega mhux biss il-punti diskussi iżda wkoll il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista biex Malta tkun aktar parti mal-Ewropa u kif Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jaħdem biex jgħin lin-negozji. Jeħtieġ inħarsu l-futur b'aktar ambizzjoni, jeħtieġ ukoll nadattaw l-Ewropa għan-negozju Malti biex l-Ewropa il-liġijiet tagħha jaraw anki id-daqs u l-limiti u l-ċirkostanzi partikolari ta' Malta. Għax li tagħmel negozju ġo Malta huwa differenti milli tagħmlu l-Ġermanja fejn inti connected ma' Franza, mal-Italja, mal-pajjiżi l-oħrajn kollha. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista il-proposti li għandna fuq il-mejda li ngħinu lill-industrija Maltija anki b'fond speċjali għall-esportazzjoni u l-importazzjoni huma fundamentali anke f'dan il-kuntest. Is-suċċess tal-Malta Business Bureau kien iċċelebrat tul din il-konferenza fejn din is-sena din l-entità għalqet 25 sena. Fid-diskors tagħha l-President tal-Malta Business Bureau, Alison Mizzi, qalet li minkejja l-isfidi huma se jibqgħu impenjati għall-avvanz tal-kumpaniji lokali li gawdu minn aċċess tas-suq uniku Ewropew b'ħafna opportunitajiet kummerċjali u potenzjal biex jespandu in-negozju tagħhom.